Rtnajt xi ħaġa. Fil-qosor, Pep. Hija fil-qosor. Kemm il-ngħid għaddej? 3 sigħat u nofs. Dik kienet qed tmut bilaċ u Madonna ma jirrispondi ħadd. Dik se jagħmilha fis-bil-gvern ma tarax. Kif tista' tkun favur l-ambjent u toqtol it-tfal qabel jitwildu, tista' tgħidli kif? Ħansaqsi domanda jien nista' nkun naf għalfejn bla-headphones. Ħanalik x'inhu l-żobb biex tista' nikkritika l-kapitaliżmu. Please do. Għaliex min għandu l-flus jista' jġib l-avukat u min m'għandux ikollu joqgħod jitqanna. Di ġustizzja hi. Again, il-flus hija jagħmlu d-differenza. Għax mort il-marsa kien hemm wieħed tibul mal-ħajt. Dak tal-bolt għalla kważi tajjarni. L-ewwel kellu raġun. Jien nista' nkun naf min jista' jivvutalu dal-bniedem. Chris Perigin kellu xi problema? Fil-partit? Il-lostja waħda kellu. Ma allura nistgħu noqogħdu siktar bi. Saqsejtek domanda rispondini għalija. Li waħda għalfejn toġbok l-Ewropa. Inti kif qed tassumi li toġobni nibdew minn hekk. Fil-liet nagħtu, mbagħad nerġgħu nagħmlu ħbieb. Il-Labor u l-PN għamlu ġid enormi f'dal-pajjiż. Għamlu ħafna ħsara dwar minn ma wkoll. So minnu ta' mudda fux kulħadd jagħmel l-iżbal. Mhux kulħadd jagħmel il-ġid, anke Stalin għamel il-ġid. Inti sfidajt dak li dejjem kont ngħid jien għal 23 sena fil-qosor. Mela, tlaqna?